Ġurnalisti Barranin ġew arrestati msawtaw torturati mis-suldati lejali lejn il-Kurnel Gaddafi waqt li kienu qed jirrapportaw dak li kien qed jiġri fil-belt ta' Żawija fejn il-forzi ta' Gaddafi wettqu straġi sħiħa. Il-ġurnalisti ttieħdu f'ċentru militari fit-Tripli fejn issawtu minn membri ta' servizzi segreti Libjani. Ġurnalista minnhom spiċċat ukoll aggredita mis-suldati li saħansitra bdew juruha kif kienu serjeq jagħtu għall-forka jekk tkompli tirrapporta minn Żawija. Il-ġurnalisti kollha nħelsu wara 21 siegħa u ritornaw pajjiżhom. Il-ribelli qed iqisu din bħala mod soħra d-disprata ta' Gaddafi biex iżomm il-poter billi jwaqqaf il-ġurnalisti milli jkomplu jirrapportaw dak li qed jiġri fl-ibliet qrib il-kapitali. Intant ir-ribelli qed jaraw kif ser iwaqfu l-istazzjon televiżiv nazzjonali Libjan milli jkompli xandar, dan wara li l-istazzjoni tixandar filmati bi propaganda qawwija favur il-Kurunel Libjan, b'suldati jisfnu jkantaw li qed jirbħu lura li bliet okkupati mir-ribelli u jgħidu li qed jirbħu lit-terroristi tal-Al-Qaeda. Jidher li l-istazzjon nazzjonali Libjan qed ixandar mill-palazz ta' Gaddafi, għalhekk ir-ribelli jridu li s-satellita Egizzjana Egypt Setwa tiqaf mill-ixxandru. Biex isir dan il-poplu Libjan saħansitra qed jiġbor firhem f'petizzjoni apposta li qed tidher ukoll fuq siti elettroniċi bħal Facebook u Twitter.